Naħseb tiftakar dik l-okkażjoni fil-Vanġelu fejn mara inqabdet fl-adulterju u kulħadd donnu kien lest li jibda jitfala l-ġebel. Kif tista' tinsiha? Forsi jien dik il-mara tistenna l-għajb, il-kundanna u l-mewt. Jew forsi jien wieħed mill-folla bil-ġebel lest fidi u l-ġebel lest f'qalbi, lest biex nitfa' l-kundanni lil persuna li kisret il-liġi jew għamlet xi ħaġa li jien kontriha. Jew forsi jien waħda mill-persuni li jifqu iħarsu lejn id-drammi u t-traċedji tal-ħajja, jew forsi anki inħares in-naħa l-oħra. Din il-ġrajja fil-Vanġelu tgħinna biex inbidlu il-bastun-tal-mixi illi nużaw fil-bixja tagħna matul il-ħajja. Sissa forsi jien kont qed nuża il-bastun-tal-mixi tas-soltu, dak illi għandu il-qies miktub fuqu bħal riga li bih inqis u niġġudika lil persuni oħra u nikkundannahom f'qalbi. Dak il-bastun iżommli qalbi magħluqa. Mhuwiex għodda jew għajnuna iżda huwa xkiel, ostaklu fil-vjaġġ veru tiegħi lejn ir-renju tal-Alla illi huwa fina u fostna. B'dan l-inċident tal-Vanġelu, il-mod kif ġib ruħu Ġesu jagħtini bastun tal-mixi ġdid, wieħed illi jħobb bil-modrija, ma jiġġudikax, ma jikkundannax, li jagħti t-tama lil innifsi u lill-oħrajn. Hawn induqu tassew il-frott li qed joħroġ mill-ilma ħaj, il-frott ta' Alla fis-siġra tagħna, jew aħjar il-frott ta' Alla fis-siġra tiegħu stess. Dan il-bastun ġdid li ma jiġġudikax, li jgħader, ma ngħixux tassew mingħajru. F'qalbna din il-biċċa għodda tiftħinna ftuħ li mbagħad tintela bl-imħabba u bil-preżenza tal-Alla, l-ilma ħaj. U l-ilma ħaj jagħmel frott tajjeb fik u fija, u huwa jgħaddi minn ġofina jagħmel il-frott tajjeb fid-dinja. Huna l-kbir Ġesu, il-Kristu ħaj, qed jistennina sabiex jgħin